Fil-fatt għaddejja inkjesta bil-Maġistrat. Aħna informajna mill-ewwel il-Maġistrat tal-Assa u kienet il-Maġistrat Dr. Josette Demikoli li l-bieraħ stess ġiet fl-uffiċċju tiegħi ġewwa il-Victoria Għawdex u hemmhekk interrogati jew il-kelma intervistat ċiniż, ovvjament, fuq la-diva li għaddej bħalissa dejja l-investigazzjonijiet, nikkonfermalek. Fil-każ tal-ħadd kien hemm in-nirien għadhom għaddejjin u ridna naraw kif ħanittekiljaw in-nar qabel ma. Il-ħadd tim ta' kemm kontu? Il-ħadd kelli 4 min-nies plus mbagħad kelli standby biex jekk kien hemm meħtieġa jingħaqdu magħna. Issa l-ħadd kienet daqsxejn peress li kienet hemm in-nar għoli u mill-informazzjoni li kellna minn nies li jaħdmu n-nar f'dik il-kamra stess bdew jgħidulna li kienu qed jużaw kienu qed jippostjaw jew kienu qed iġorru l-kulur, inti tifhimni aħjar x'qed ngħid. Din hija kimika li biex taħdimha mhix daqshekk perikoluża, però mbagħad hija sensittiva ħafna. Infatti il-ġimgħa l-oħra ltqajna iltaqet l-Explosives Committee u qegħdin niddiskutu kif nistgħu issa dawk mir-rapport nagħmluh fil-korma tan-nar.